Church Trails, a journey of discovery dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love that guided our Maltese ancestors. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, imħabba ta' Alla u l-għada fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. U miegħek ukoll. Insellem il-kulħadd li naqdu flimkien ma' Kristu, speċjalment fil-kelma li se nisimgħu, u anki fil-Ewkaristija, l-Ewkaristija it-qarbin tax-xewqa illi intom tagħmlu biex tinaqdu totalment magħna f'dan il-mument. Ejjew nibdew din qudiesa billi narfu l-ħtijiet tagħna u li tolbu maħfra lil Alla. Nistqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jingħaddi b'tafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, u billi ħallejt miljieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija del Verġni lill-anġi qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna drubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Mulej Alla tagħna għatina li nqimu lilek bruħna kollha u li nħobbu lil kulħadd b'imħabba spiritwali. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb tas-Slaten. F'dak iż-żmien mar is-Sultan Salamun f'Gibon joffri s-sagrifiċċji hemm għax fost is-santwarju dak kien l-aqwa wieħed. Salamun offra 1000 offerta tal-ħruq fuq dak l-artal. F'Gibon il-mulej der lil Salamun fil-ħolm bil-lejl. Itlobni x'natik, qallu Alla. U wieġbu Salamun, inti urejt tieba kbira mal-qaddej tiegħek David missieri talli hu mexa quddiemek bil-fedeltà u bil-qdusija u bl-onestà miegħek. Għadek sal-lum turih din it-tieba kbira tiegħek. Int li ħallejt lil wieħed minn uliedu jieħu postu llum fuq it-tron tiegħu. B'hekk issa mulej Alla tiegħi lili għaddej tiegħek għadek kemm qedtni sultan flok David missieri. Iżda jien għadni daqsxejn ta' żagħżugħ, bla ma naf mnejn għandi ngħaddi. Il-qaddej tiegħek sapruħu f'nofs dan il-poplu li inti għażilt. Poplu hekk kotran li ħadd ma jista' jgħoddu jew iqisu. Għati għalhekk lill-qaddej tiegħek moħħ ħafif biex jifhem, biex jista' jmexxi l-poplu tiegħek u jaraf it-tajjeb mill-ħażin. Għax inkella min jasal biex imexxih dan il-poplu tiegħek ta' kotra hekk kbira. Il-mulej ħa gost li Salamun talab din il-ħaġa, għalhekk qallu Alla, la darba tlabt din il-ħaġa u ma tlabtnix omor twil jew għana
jew il-ħajja tal-edewwa tiegħek, iva, tal-li inti tlabt li taraf u tifhem kif għandek tmexxi, hawn jien se nagħmel kif qed inti. Qed nagħtik moħħ għaref u għaqli, hekk li ħadd qablek ma kien hawn bħalek u anqas warajk ma jkun hawn. U mqar dak li ma tlabtnix se nagħtihulek. Sew ġid, sew glorja, hekk li ma jkun hawn qatt sultan ieħor bħalek. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien, mulej, għallimni l-kmandamenti tiegħek. Mulej, għallimni l-kmandamenti tiegħek. Kif jista' żagħżugħ jimxi safi fi triqtu? Billi ħares il-kelma tiegħek. B'qalbi kollha jien infittxek, tħallinix nitbiet mill-kmandamenti tiegħek. Flimkien, mulej, għallimni il-kmandamenti tiegħek. Jien żammejt kelmtek f'qalbi biex ma nidneb qatt kontrik. Imbierek int mulej, għallimni l-kmandamenti tiegħek. Flimkien, mulej, għallimni l-kmandamenti tiegħek. B'xuftejja jien inxandar id-digriti kollha ta' fommok, nifraħ fit-triq tal-praċetti tiegħek. Daqs kieku kelli l-għana kollu. Flimkien, mulej, għallimni il-kmandamenti tiegħek. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien l-apostli reġgħu ġew ħdejn Ġesu u qalulu kull ma kienu għamlu u għalmu. U għalilhom ejjew miegħi intom biss weħidkom f'xi post imwarrab u strieħu ftit. Għax tassew kien hemm ħafna nies ġejjin u sejrin u anqas żmien biex tieklu ma kienu jħalluhom. Marru mela bid-dgħajsa weħedhom lejn post imwarrab, imma n-nies rawhom sejrin. Kienu ħafna dawk li jarfuhom u telqu jiġru lem bil-mixi nies mill-bliet kollha u waslu qabilhom. Xi niżel l-art mid-dgħajsa rakotra kbira ta' nies u tassarhom għax kienu qishom laġġ bla ma għandhom raj u qabad jallimhom ħafna ħwejjeġ. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Mill-ewwel żmien meta Kristu beda il-ħajja pubblika tiegħu urina biċ-ċar illi ma jridx jaħdem waħdu, imma l-missjoni tiegħu rid jaqsamha. U għalhekk għażel l-apostli mhux biex ikunu helpers tiegħu, imma biex huma ikunu jistgħu jaħdmu flimkien din il-missjoni li għaliha ġie Kristu fid-dinja. Għalhekk kien jgħidilna li s-saltna ta' Alla diġà preżenti. U rrid li din is-saltna ikompluha l-apostli. Imbagħad wara l-apostli tkompliha il-Knisja fid-dinja tal-lum. Imma interessanti illi kif jgħidilna San Mark, l-apostli illi kienu mibgħuta minn Ġesu tnejn qatt waħdu, imma tnejn biex jiffurmaw komunità, huma marru u rrakkontaw lil Ġesu x'kienu qed jagħmlu u x'kienu qed jgħallmu. U ċertament li Ġesu kien sodisfatt għaliex huma kienu diġà daħlu għal din il-missjoni. Għalhekk il-missjoni
il-missjoni ta' Ġesu tkompli biex aħna bħala nsara, bħala disċipli tiegħu illum, aħna nkunu nistgħu inkomplu nibnu din is-saltna tagħna. Imma mbagħad fit-tieni parti tal-Vanġelu tal-lum tidher forsi qisha kontradizzjoni. Imma meta Ġesu għalilhom ejjew issa strieħu ftit, għaliex il-bniedem għandu wkoll id-dritt li jistrieħ mhux jaħdem biss, la naħdmu biss u lanqas nistrieħu biss, imma irridu nibbilanċjaw il-ħajja. Imma wara li qalilhom biex jistrieħu huwa stess meta ra n-nies ġejjin u baqgħu jfittxu lil Ġesu, huwa kif jgħidilna l-Evanġelista tħassarhom in-nies għax deru naġ mingħajr ir-raj tagħhom. U għalhekk Ġesu tħassarhom fis-sens kellu kompassjoni lejn in-nies. Kompassjoni anki aħna jrid ikollna lejn il-bniedem, kompassjoni mhux tara wieħed bil-ġuħ u tgħid ja ħasra, wieħed mingħajr dar u tgħidlu ja ħasra, wieħed li għandu bżonn u tibqa' tgħidlu ja ħasra, imma l-kompassjoni hija xi ħaġa li lilna tqanqalna biex aħna nagħmlu xi ħaġa. Meta ngħid nagħmlu xi ħaġa mhux biss ngħinu materjalment, intuh il-flus, intuh jiekol, imma ħafna drabi aħna forsi biżjara tagħna l-isptar lejn il-marid nagħmlu kultant aktar ġid mill-mediċina. Li wieħed iżur il xi ħadd f'home jew fid-dar tiegħu dik hija wkoll il-kompassjoni li aħna nuru lejn ħutna l-bnedmin. Għalhekk ejjew permezz ta' dana il-Vanġelu inħossuna mistednin aħna bħala nsara, mhux biss mistednin imma inħossu d-dmir illi inkomplu din il-missjoni ta' Ġesu. Kif huwa għaddija lill-apostli u lid-disċipli ta' dak iż-żmien huwa ċertament jgħaddija wkoll lilna illum biex nieħdu ħsieb xulxin bħala bnedmin. Namlu issa it-talbit tagħna bħala komunità. Ħuti eżiż, il-mulej Ġesu jiġborna flimkien madwaru biex bħalma għamel ma' disċipli ifissrinna l-Iskrittura u jaqsminna il-ħobs. Nitolbuh iressaq quddiem Alla il-missier dawn it-talbit tagħna. Sabiex il-Knisja ma tiġi qatt nieqsa minn missjonarji qalbina li jmorru jwasslu l-Evanġelu lil popli kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex il-mexxejja tad-dinja fil-ħidma tagħhom b'risq il-ġnus ifittxu l-verità u jwettquha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex daw kollha li qegħdin ibatu jiddawlu mill-kelma tiegħek li issalva nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex aħna hawn miġbura narfuk fl-Iskrittura u fil-qsim tal-ħobs u jmorru ħerqana nwasluk lil ħutna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mument ta' skid biex aħna wkoll noffru it-talb personali tagħna. Mulej, inti ir-rajtana u aħna n-naġ tiegħek, semmanna leħnek u mexxina warajk lejn il-merat ta' dejjem, imberkuk u nsebħuk issa u għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fuq l-artal tiegħek mulej aħna l-qaddejja tiegħek għedna l-offerti tagħna. Fil-ħnina tiegħek ilqaħħom u għamilhom is-sagrament tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa xira tas-sew, missier qaddiż tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kullum kien irroddu lek ħajr bibnek il-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battunna bħala Salvaturu feddej, mamul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwielet minn Marija Verġni. U għatemm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddiż u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex joħonna mill-irbit tal-mewt jurina l-qawmin għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fissem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajr ħobs, radlek il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa rat il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li bħal dejjem id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddu lek ħajr, għax oġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċogon tagħna li tolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem il-ġisem u dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Antoine u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna l-oħra li raqdu bit-tama tal-qawmin ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox,
flimkien ma l-Ispiritu Santu u l-ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu flimkien it-talba li tallimna minn Sidna Ġesu Kristu. Missilna li indi bismawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la daħannix fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex nkunu ħielsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nitamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu nijat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-siliem, nagħtikom is-siliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija jislimu l-għada li jintrit fija, inti li tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħenni naħla li mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu.
Mulej, inti qawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna. Amen nitolbuk li b'din l-għajnuna salvazzjoni tagħna nissaħħu dejjem fil-fidi vera. Nitolbu dan bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Minn żmien il-Covid ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhux kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom u jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi 1 euro għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju 30 euro qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma talbtana eħnesina u għafmana, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intjom, għalik sma talbtana dak li twilet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-inferno u l-ġenna l-erbi kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Se nikkonsidraw il-misteri tal-ferħ. L-ewwel misterju l-Anġlu Gabriel ħabbar li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missinna li jindi bismawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u l-addaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intijom, malik isma tal-btana, dak li twelet għalina rrid ikuni bentijak bħalna. O Ġesu tija jaffrina drubietna, ħarisna minn nar tal-infen, u l-ġenna l-irrikolna, speċjalment dawk li għandu bżon tal-ħinina tijak. Nikkonsidraw fit-tieni misterju meta sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Bissinna li inti bismawit jitgħaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritin kif is-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Nimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li intijom, malik isma tal-btana, dak li twelet għalina rrid ikuni bentijak bħalna. O Ġesu tija jaffrina drubietna, ħarisna minn nar tal-infen, u l-ġenna l-irrikolna speċjalment dawk li għandhom bżon tal-ħinina tijak. Fit-tielet misterju nikkonsidraw li sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem.
Missinna li indi bismawit, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mamli għal-munejmija kimbirka inti fost in-nisa birg il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mamli għal-munejmija kimbirka inti fost in-nisa birg il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mamli għal-munejmija kimbirka inti fost in-nisa birg il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mamli għal-munejmija kimbirka inti fost in-nisa birg il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mamli għal-munejmija kimbirka inti fost in-nisa birg il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mamli għal-munejmija kimbirka inti fost in-nisa birg il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mamli għal-munejmija kimbirka inti fost in-nisa birg il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mamli għal-munejmija kimbirka inti fost in-nisa birg il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mamli għal-munejmija kimbirka inti fost in-nisa birg il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mamli għal-munejmija kimbirka inti fost in-nisa birg il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, orina l-inti jom għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikuni bentijak bħanna. O Ġesu tijaj jaffrinna dubitna, ħarisna minn nar tal-fen, u l-ġenna l-erru kolla, speċjalment dak li għandhom bżon tal-ħnina tijak. Fir-raba misterju li konsidraw l-Sitna Marija u San Giuseppe jippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missinna li indi bismawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mamli għal-munejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mamli għal-munejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mamli għal-munejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mamli għal-munejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mamli għal-munejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mamli għal-munejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mamli għal-munejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti malik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna drubietna, ħarisna minn nar tal-inferno u l-ġenna li rkollna, speċjalment dak li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fil-ħames misterju nikkonsidraw li sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputi mad-dutturi. Bissinna li jinti bismawieti tgħaddis ismek tiġi saltnatek ikun tritint kif is-sema egda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna b'nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti malik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna drubietna, ħarisna minn nar tal-inferno u l-ġenna li rkollna, speċjalment dak li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Insellmu lil Marija, snima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, snima lik lilek ngħidu għaliex għandna turufnati li teba, lilek nitniedu aħna li nibħu nolfu fejdana l-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, daw għalejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dana turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa.
missinna li jindi bismawit, jitgħaddis ismek tiġi saltnatek ikun li tritin kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għaffrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la d-daħannix fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Snimalik Marija bil-grazzja mamli għal-munajmija kimbirka inti fossi nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju, għatjom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistriħu huma fil-paċi. ammen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qajt tal-btana, Kristu il-qattal btana, Missier eternalla, ħenna lina, ibenalla li bdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu għaddisalla, ħenna lina, Trinita għaddisa għalla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Ommalla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om nizjet safja, itlob għalina, Om nizjet nadifa, itlob għalina, Om muxemba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġel, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta magħna, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Sant, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' dem, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-mitimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana imtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, sultana tal-familja. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisa Ommalla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilinna għadeja tijak mulej Alla nitolbuk, ningawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem, u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa, ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fi taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis ta' demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fos il-qatajja tal-sema, itfa bil-qawa talla fil-qieħ tal-infern l-xitan u l-ispiriti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe. Sinibalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija,
Lilek Alla fdalek l-libnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha mija Kristu trawem bħala raġel adult u mqaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Ħallanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħrisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Sant'Irrocco, Itlob għalina. San Paul Missiena, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeotata Pisani, Itlob għalina. intom addisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu u Alla li b'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u dem tiegħek ek li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla. Imbirek l-isem imqandes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artan. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka kbirom talla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Uom. Imbirek San Giuseppe Arus Ħassissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.